Għal sena oħra, ingħalqu l-bibien ta' skola sajf. Matul il-jum tal-ħamis, iċ-ċentri li fihom kienu jlaqqaw skola sajf kienu għaddejjin bosta attivitajiet li jimmarkaw it-tmiem ta' din l-avventura. Din is-sena il-55 ċentru ta' skola sajf laqgħu fiħdanhom madwar 12,000 tifel u tifla. Minn dawn it-tfal, 4,000 attendew ukoll għal Breakfast Club u Club 3-16. It-tfal li tkellimna magħhom kollha deru kontenti bl-attivitajiet li attendew għalihom matul skola sajf. Għax bdejna nagħmlu ħafna crafts u affarijiet ħafna nieħu gost. Għamilna ħafna ħbieb ġodda għalhekk ħadna ħafna gost. Ħadd gost nagħmel il-cooking u l-outings. Iktar li għoġbitni kienu l-outings li marna. Għamilna ħafna ħbieb ma' ħafna tfal. L-iktar affarijiet sbieħ f'din l-iskola hija li jekk inti ma tmurx fl-iskola tal-ħbieb tiegħek, skont tista' terġa' tintaqa' magħhom u tieħu pjaċir magħhom. Elizabeth Pizzani, il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għas-Servizzi Edukattivi, qalet li l-attivitajiet li ttellaw matul dan is-sajf iffukaw fuq it-tema ta' rispett lejn kulħadd. Xtaqna li nibnu wkoll fuq it-tema tas-sena l-oħra. Sena l-oħra bdejna proċess ta' struttura fi skola sajf ukoll u kellna l-tema ta' Respect for All. U l-Education for All kienet propju biex tibni fuq is-suċċess li kellna anki s-sena l-oħra fil-programm. Josephine Mifsud, prinċipal tal-Kulleġġ San Nikola, qalet li l-attivitajiet jittellaw f'ambjent sigur. L-ambjent irid jinbidel fis-sens ta' irid ikun iktar ta' attivitajiet. Attivitajiet fejn jieħdu gost it-tfal, fejn ikunu safe, fejn barra li ikunu sejf qed jieħdu pjaċir iridu jitalmu. U issa li ġiet fit-tmiem ma' skola sajf, jibda l-ġieħ ta' ras għal eluf ta' ġenituri li jibdew iħejju biex ftit ġimgħat u li jidhom jerġgħu lura fuq il-bankijiet tal-iskola.